Sal-aħħar ta' din is-sena n-numru ta' proġetti ġodda f'Malta għandhom ilaħqu ma' 30. B'mod konservattiv qed ikun stmat li dan l-investiment ġdid li kien approvat se joħloq mal-500 impjieg ġdid fi żmien 3 snin. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona waqt l-indirizza konferenza tal-aħbarijiet flimkien mas segretarju parlamentari għall kompetittività u tkabbir ekonomiku Edward Zammit Lewis bit-tema Ekonomija aktar b'saħħitha. Ma' dawn il-500 impjieg ġdid mal-200 impjieg ieħor f'dawn is-sentejn li ġejjin se jkunu ġenerati mill-espansjoni li 5 kumpaniji barranin li diġà huma stabiliti f'Malta se jkunu qed iwettqu. Il-Ministru Chris Cardona spjega li fl-aħħar 6 xhur l-investiment dirett barrani ġdid approvat eċċeda n-numru ta' proġetti kunsidrati u approvati fl-aħħar snin. L-investiment dirett ġdid huwa mir-Renju Unit, l-Italja, l-Olanda, il-Ġermanja, l-Iżrael, Franza u Spanja. Ovvjament il-konvenzjoni dik hija xi ħaġa illi naħseb illi kredenzjali ta' dan il-gvern ta' stabilità politika u stabilità ekonomika naħseb illi diġà qiegħda tintwera u allura minnu investitur u minnu potenzjalment ħajinvesti fil-pajjiż iħossu ferm iżjed komdu illi jiġi fil-pajjiż tagħna għaliex hemm il-konvinzjoni politika għaliex aħna nikkonvinċu jiġi hawnhekk. Hemm imbagħad l-element tal-flus. Il-fatt li aħna nikkreaw pjattaforma ekonomika kompetittiva illi tagħti l-kull min interessat li jiġi fil-pajjiż tagħna il-potenzjal illi meta jiġi hawn Malta mhux biss jagħmel sena sentejn imma għandu f'moħħu a long term project illi permezz tiegħu ħajkun kompetittiv. Ġi żvelat li b'kollox matul din is-sena biss, il-Malta Industrial Parks allokat 23 fabbrika b'total ta' 25,000 metru kwadru. Dan fil-waqt li faċilitat l-estensjoni tal-hangar għal proġett tal-Lufthansa. Min kmieni wara l-elezzjoni ġenerali bdiet ħidma biex fl-aħħar jitwettaq il-proġett tat-Taqali Arts and Crafts Village. Il-permess tal-MEPA nħareġ u għalhekk is-sena d-dieħla jibda xogħol fuq dan il-proġett li kien ilu snin jiġi mwiet mill-amministrazzjoni preċedenti u li iżda qatt ma kien imwettaq. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis spjega li l-Gvern se jkun qed inidi wkoll ir-Responsible Gaming Foundation. Dan biex flimkien mal-privat tiġi promossa l-importanza tal-op responsabbli u tingħata għajnuna lil kawżi ġusti. Biex nagħmlu pjan nazzjonali bbażat fuq jiena ngħid tripod, li huwa kummerċ diġitali biex ngħinu n-negozju, gvern diġitali li l-gvern anku irid ikun iktar diġitali biex ineħħi il-burokrazija u ċittadin diġitali, jiġifieri ċittadin iktar digital literate li jaf juża t-teknoloġija u ċittadin li juża t-teknoloġija biex anka jipparteċipa fid-decision making process tal-gvern. Bar ukoll il-kunċett ta' uffiċċju ta' arbitru għas-servizzi finanzjarji din hija weda oħra tal-manifest elettorali. L-uffiċċju għandu jkopri bosta oqsma ta' servizzi finanzjarji minn il-memti dwar l-assigurazzjoni għal kontijiet fil-banek, self, diversi forum ta' kreditu, pariri finanzjarji u investimenti. Tana wkoll l-importanza ta' riġenerazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali Diġitali li tħallit tiskadi fl-2012, strateġija li għandha tiffaċilita l-kummerċ, il-ħidma tal-gvern u ħajjet iċ-ċittadin.